Naraw mad-dinja kollha u bl-isħaħ fl-aħbarijiet iħallsu anki b'demmhom sabiex jiksbu drittijiet. Kultant laqqas jitwemnu donnom xeni minn ġo film għal-bedħum il-mistoqsija x'qed nagħmel jien. Bida tal-azzar kollox possibbli nagħtu semna u nuru solidarjetà. Rajna kif ħakkim akbar kellhom iċedu wkoll fejn hemm l-għada hemm is-saħħa nieħu l-koll. Kultant nagħmlu